xi qabel kont ħalli U dan huwa shooter jekk taraw xi ħaġa interessanti ibatu ilna hawnhekk. Rajtu Gladiator, ittu. Jiena fuq il-wan ħdimt fil-fatt. Ħdimt. Ejja mela. Jaw kont wieħed minn dawk li malli joħroġ iklu miljuni. Li jiena kont wara l-kameras kont assistant AD. Alternativa, kont mal-alternativa demokratika. Oh le, assistant director, assistant tal-assistant tal-assistant, imma b'xi mod kont hemm fil-film. Imma għaw ħafna nies li raw dal-film, u smajna kummenti differenti. Ejja, minn oħġbu mill-lemni, preferi l-one. Waħna, fimni, ħajar, ma nispekulaw xaħna, imma nħollu l-affarijiet għal-min jifhem, Ma nagħna xaħat li jifhem. Ejja, ħankun qed indaħlu f'da f'shooter kritiku tal-films, direttur fil-fatt. Sorry, mister. Cut! Sorry, ma konx naf li qed tiffilm, ja? Ma ġara xejn. Aħna mhux il-ħin kollu niffilmjaw sieħbi. Jiena direttur kbir tal-films Alfred Hitchcock. Jgħidu l-Hitchcock għax Hitchcock ġebs. Tajjeb, imma għaliex jgħidulek. Hitchcock? Għax iġibs ċok. Ħalli għax hemm xi ħaġa mhux nifhimha. X'taqna nistaqsuk fuq Gladiator 2, please. Rajtu? Rajtu. Sawa, u x'inhu ma l-kummenti tiegħek fuq? Tajjeb. Oġbok lilek? Oġobni, jew ma ġob, tajjeb? Lilek qed nistaqsu għax inti l-espert tal-film se tifhem. Hija bħala espert tal-films naħseb illi forsi m'għadux żmien illi atturi bħal Mel Gibson jibqgħu jinterpretaw partijiet ek demanding. Insomma, dan m'hemmx Mel Gibson taf jih. Mhux kemm Malta ma tal-films le mela, mhux Mel Gibson, mela fakkarni waħda tal-Gladiator. Inti żgur rajtu, Żgur, mela. Tal-Gladiator it-tu qed tgħidli. Li filmjaw Malta dak, tal-ġlied. Tyson, rajta, beda jħilli, għax bdew jaraw ħafna nies, imma. Insomma, jien naħseb qed titfixkel ta' ma xi ħadd. Ara ħanajdex se nagħmlu, kompri, ħanaqtaw, right? Ora, insellimlek jiena Alfred Hitchcock. Action! Inselmulu lill-Alfred Hitchcock. Għalfej jismu Alfred Hitchcock. Hitchcock, għal-ġibs. Ma l-istess risposta li qed titini u kull darba ra se taqbes jien. Taqbes għax inkella jkollok tqaċċat is-sidri u l-qmis bol ma jagħmel da. Issa ġej il-miliet u jibdi l-żmien tax-shopping. U allura nibda nieħu gost indur nara x'se nixtri minn hawn u x'se nixtri minn hemm. Dik tal-vejt! Duħan iġġibni li, no smoking twister, no smoking, ola vape, ola għas ċaħġa oħra, ġifiri ġibu rispett, mux għas taħsbu li bil-vape, tagħmlu li trejdu anka ġo restaurants, jew ġo xi uffiċċju jaħdmu li għand bil-vape, għandhom id-dritt sakrosant li jpejpu kif, u meta jrejdu le ġibu rispett il-ħaddieħor, u l-vape bħas sigaretti, jew pejpu fi smoking area, jew inkella pejpu barra, meta jiġri jekk jien nibda nara l-ust. Sħab nibda nara madwari! Issa ħammur nara minn fejn aħbeċ għal ixtieq mis-ġdejda la fottejti ukoll! U reġa' fetaħ in-Notre Dame, sinjuri, tiftakru kien nħakem minn kbar immissa wara restawr u affarijiet. Kont mortu, kont mort naraħ. Ommi kien ġitlek l-istess Mhux hemm sirt naf għaddin iftakar hemmhekk faċċa ta' Notre Dame iżomm il-kappell u dakinhar ta' kien ir-riħ. Beda jinkixfilha kollox. U għattela, sinjura tidillek il-patata. Għatilox tinkwitat il-patata għandha fuq minn 70 sena xriefet issa għat li mal-kappella du ġdid. Vojt. U anka Malta minn hawnhekk nirringrazzjaw in-nies li jaħdmu bħala protezzjoni ċivili, niftakru nirien illi kienu kbar. Fl-2019 kien inħaraq l-ħrax tal-mellieħa. Niftakar meta qabad il-Waster. Kont noqgħod hemm jiena witilajn għal-darba kon nadna. Għalmenu maw xirħat ħara imma urħat ħaruq. Mhux hekk u anka dan nar riċenti. Libda bil-marrat.
Li dak ukoll ma mhux għal dak qed ngħid, il-Parlament bħalissa on fire. Alla ħares dak għamilu Renzo Piano min jaf kemm il-miljon swina. Naħseb għandhom fire detectors. Għandhom kollox kif suppost, tajjeb. Mela x'għandhom? Cleaner. Għaliex? Għax għandhom son jattu tindifa kbira zewwa, jgħana għajdel